fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Id-dilka ta' qabel id-difna, b'mod profetiku, minn idejn dik il-mara li jiltaqet mal-ħnina ta' Alla, mal-imħabba ta' Alla. Fil-ġimgħa mqazza hekk nindunaw li fommu siket bħal ħaruf meħuta l-qatla, bla biss fetaħ fommu qata għal dawk li kienu qegħdin ikasbruh. Ħuti, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb bil-klim bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem mulej ħniena. Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. Ħares lejna u Alla int li tista' kollox. Ara kemm nonqsu fostan tiġrib. Aħna bnedmin dajfa. Għamel li nieħdu r-ruħ għal-merti tal-passjoni ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi li jiena l-wieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi tistrieħ. Qed l-Ispiritu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jgħajjaġġ, ma jgħollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz, qasba mġeġla ma jiksiriex, mużbiħit nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jgħejjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firex is-smawiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, qbadtek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu dawl għal-ġnus biex int tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ l-sira mill-ħabs u dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Il-mulej id-dawl is-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-edewwa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqaj jekk eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontrija, jiena nibqa' qalbi qawwija.
il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Gloria ut lilek Christus. Gloria ut lilek Christus. Is-sema lik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Gloria ut lilek Christus. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja, fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajmu mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nard pur, tiswa ħafna, u dilket bija riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxottathomlu b'xara u d-dar imtliet bir-riħ, riħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li kien se jitradih qal dil-fwieħa għax ma nbieċ 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma għax kien ħalliel. U billi ju kien kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu, ħallija, din il-fwieħa kienet trefata għal jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma li mhux dejjem issibuni. Kotra kbira ta' Lut saru jafu li ju kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw il-Lażru li ju kien qajmu mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu bejniethom biex joqtlu lil Lażru wkoll għax minħabba fih ħafna mill-Lut bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-kelma Alla anke dalgħodu għandha xi ħaġa xċitt missilna fil-qalb tagħna. Il-kelma Alla trid tkellemna dalgħodu propju b'dak li għaddejjin minnu hemm barra u fil-ġewwieni ta' qalbna. Kif jibda San Ġwan? 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid. Il-kronoloġija ta' Ġesu li 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid imur iżur lil Lażru li kien qajmu. U hemmhekk jagħmlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda. Ma' Lażru u ma' Marta kien baqa' Marija, ħadet vażett kbir. San Ġwan jgħid libra fwieħa tan-nard pur, il-kwalità tal-fwieħa li kienet tiswa ħafna u jgħidilna saħansitra kemm kienet tiżen. U dilket riġlejn Ġesu, xxottathomlu b'xara. Ġuda li kellu moħħu f'affarijiet oħra dritt jitkaża, imma jien fuqix nixtieq nieqaf dalgħodu. X'inkisret l-għonq tal-vażett, San Ġwan jgħid id-dar imtliet b'riħa tfuħ. Għal missiriet tal-Knisja dik id-daqqa li bija jinkiser il-vażett biex toħroġ ir-riħa u timla id-dar ma tibqax inosservata. Għaliex dil-mara kienet qed tagħmel xi ħaġa profetika.
Da Ġesu li se jitla fuq is-salib u jagħti l-ħajja tiegħu għalina. Jiġifieri ħajmut biex aħna ngħixu, ixerred demmu biex inaddafni mid-dnub tiegħi, għal Sant'Ambroċċi fisser ma jibqax bniedem wieħed li ma jistax iduq il-fwieħa ta' min jixtieq isalvak. Ma jibqa' l-ebda rokna fl-umanità li ma timtiliex b'dak kollu li se jagħmel Ġesu meta jmejjel rasu u jrod ruħu, jrod l-Ispirtu tiegħu fil-qalb u fil-ħajja tagħna. Għall-missirijiet tal-Knisja dak il-vażett imkisser illi imbagħad b'dik il-fwieħa ta' nar pur se jindilek il-ġisem ta' Kristu ifisser illi l-Knisja minkejja li hija mixja u mimlija wkoll bnies li mhumiex perfetti, għalkemm hija qaddisa hija wkoll midimba. Interessanti. Għaliex se jimla l-qalb tiegħi? Għaliex dak li qed tagħmel Marija jolqot lilna? U hawnhekk immur għall-profeta Iżajja. Fil-bidu jgħid taraw il-qaddej tiegħi hekk li fih qalbi tistrieħ li lilu nwieżen. Da li se joħduh għall-qatla bla biss ibexxaq fommu. Imbagħad jgħid minn din il-fwieħa kull min jieħu se jkun hemm effett pożittiv għalija u għalik. Isimgħu. Dan jgħid il-mulej li ħalaq u firex is-smawiet, il-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha, li jagħti l-ħajja il-min qiegħed imut m'għaxxex, jagħti r-ruħ li għandna bżonn. U mbagħad il-profezija, isimgħu kemm sabiħa x'għamlilna Ġesu. Jien il-mulej lilek sejjaħtlek fis-sewwa, fis-sewwa. Battek minn idek. Araw x'ġest sbieħ li tagħmilhom l-om lit-tarbija. Battek minn idek. Ħlistek u ħaristek. Għamilt minnek patt mal-poplu. Lilek mhux dlam imma dawla għall-ġnus biex inti tiftaħ għajnejn il-omja. Toħroġ lill-sira mill-ħabs kemm vizzji, kemm ktajjen, kemm jasar għaw madwarna, jasar modern. Jien qiegħed nibatek biex int mhux biss tat il-ħelsien lill-ħabsin imma lil dawk li huma fid-dlam fit-triq ta' dnub terġa' ġġibhom lura għad-dar tal-missier. Ejja Spiritu Qaddis, imla l-qalb tagħna biex inresqulek talbna għal Papa Ljun illi l-bieraħ qalilna Alla ma jismax it-talb ta' min qed jorganizza l-gwerer. Alla ma jilqax it-talb ta' min idejhim ċabsin bid-demm tal-innoċenti li qed joqtol, jgħajta kbira tal-missier spiritwali tagħna. Nitolbu għall-isqof tagħna Anton, nitolbu għas-saċerdoti li l-lejla se jiltaqgħu hawnhekk għaliex hawn il-qrar għalihom. Is-saċerdoti l-lejla nkunu miġbura hawnhekk biex qalb tant sigħat ta' qrar li nagħmlu lill-oħrajn nibdew aħna fil-bidu tal-ġimgħa mqazza nirċievu s-sagrament tal-qrar. Nitolbu ismana għal paċi fid-dinja ma jmorrux minn quddiem għajnejna. Kull passi u deċiżjonijiet li qed iġibu qtil. L-imbagħad maladu hemm it-tfal, hemm l-innoċenti. Hemm eluf bla dar, bla art. Impressjonanti. Għamilna tant progress u mexjin lejn tant regress. Ħalli l-bniedem jiftaħ l-għajnejn u jmiss il-qalb ta' minnu responsabbli fid-dinja. Nitolbu.
diversi nies minnkom anke dawk li ġew minn Malta ikollhom xi intenzjonijiet. Anke dawk li jiġu għawdex u jixtiequ hekk f'dan il-mument jitolbu għall-eżis tagħhom, ħajjin u mejtin. Nitolbu għal min illum dieħel l-isptar, għal min qiegħed l-isptar, għat-tobba l-professuri, in-nurses, il-carers. Tolbu għal kull wieħed u waħda minna. Nitolbu għalik li qed issegwina mid-dar u forsi tgħid jien m'għandix min jitlob għalija. U forsi inti dik il-persuna li qed tgħid jien mort tapinu, tlabt u ma qlajtx. Dawn in-nies għandhom iktar bżonn. Dan nitolbulek bi Kristus Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej, ħares lejn din l-offerta li qed nagħmlulek. Fil-ħnina tiegħek dan waqqaftu inta għalina biex lilna teħlisna mis-sentenza tal-mewt. Għamel li bil-grazzja tiegħek naqilgħu l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Ejjew nitolbu flimkien din it-talba hija tant sabiħa tingħad biss dawn it-tliet ijiem fi żmien tar-Randan. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq u niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija jibnek salvana. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-qawmin glorjuż tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk mal-Anġlu u l-Qaddis ninfaħruk u bil-qalb intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata u minn rajh ħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll,
Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr. Int toġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familja Muscat, Joseph Muscat, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Appostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna lil Ġesu li l-fwieħa tal-imħabba tiegħu imliet il-qlub, imliet id-dinja, nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ħobżna ta' kuljum għatina aħfrilna l-nobit bħalma naħfru l-minuħati għala. Iddaħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatti jaslimu l-għaqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ngħidu flimkien ħaruf tal-Alla li tneħħi l-nobit tad-dinja. Ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi tad-dinja. Ħaruf tal-Alla li tneħħi tad-dinja. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nobit tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf u lejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Nitolbu. Zur mulej il-poplu tiegħek. Żomm dejjem taħt il-ħarsin ta' tjubitek lil qlubna konsagrati. Enna nħarsu fina il-mezzi tas-salvazzjoni li jient fil-ħnina tiegħek joġbok tatina bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar tal-Quddisa wara li ngħidu 3 Ave Marijiet, min jixtieq minkom se nidħlu ftit fil-kappella u nagħmlu hemmhekk dak il-post għażiż it-talb għalikom li forsi ġejtu mill-bogħod min għandu xi anniversarju min jixtieq jidħol jingħaqad magħna fit-talb għal dawn il-ftit mumenti. Il-lejla se jkun hawn xi ħaġa speċjali hawnhekk fis-Sittani Esquart l-Isqof George Buġejja din is-sena se jagħmel 3 pritki. Dan huwa anke l-aħħar ċans għalina dan ir-Randan. Se jkellimna dwar il-pjagi ta' Kristu u l-pjagi ta' Franġisku t'Assisi. Sintendi, għaliex minn hawnhekk ħarġet id-devozzjoni tal-pjaga l-moħbija permezz ta' Franġisk Portelli. Żewġ avviżi oħra żgħar. Għada fil-għaxija fis-7 ser isir it-tindif tas-santwarju. Nirringrazzja l-tant voluntiera, irġiel, għax għandna wkoll irġiel u nisa li jiġu biex is-santwarju nżommuh fid-dinjità tiegħu. Għalhekk għada fis-7 hekk ninġabru hawnhekk nagħmlu dik is-sija ħalli s-santwarju ikun ippreparat hekk b'mod dinjitus għall-festi tal-Eid. Ukoll għandna bżonn weraq tal-belladonna u tal-ajvi u ħafna buqari bojot. Min għandu id-dar ġibuhom nasa 3 fl-għaxija l-iktar l-4 filgħodu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li bennu l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija. Il-mulejnija, il-birkit fi fost il-nisa, il-bira fil-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija il-mulejnija, il-birkit fi fost il-nisa, il-bira fil-frott tal-ġuftija Ġesu. Flimkien Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħaj